Uffiċjali tal-Pulizija mill-iskwadra ta' kontra droga l-ħamis għamlu qabda ta' 20 kg droga f'pakketti suspettati pjanta tal-kannabis li kienet moħbija f'van parkjat fisqa biswit is-subway ta' Santa Luċija. Il-ħidma bdiet għal-ħabta tas-6 ta' filgħaxija. Bnet News jista' jikkonferma li fil-van il-Pulizija sabet ukoll pakkett b'madwar 40,000 euro fi flus kontanti. Is-suspettu li dawn ġejjin mit-traffikar ta' droga. Fid-dawl ta' dan il-Pulizija qed iżżomm 4 persuni suspettati biex jgħinu fl-investigazzjonijiet. Dawn huma 2 minn Bormla, wieħed minn Ħażebbuġ u Sqalli, resident il-Marsa, bl-età tagħhom tvarja bejn is-26 u l-50 sena. Dawn mistennija jitresqu l-qorti fis-sigħat li ġejjin b'akkużi relatati ma' traffikar ta' droga. Dan kif aktar tfittxijiet waslu biex fir-residenza tal-akkużat minn Ħażebbuġ il-Pulizija sabet ukoll 3 kg sustanza suspettata eroina. Is-sorsi li tkellmu ma' Net News ikkonfermaw ukoll li l-Pulizija kienet ilha segwi il-movimenti tas-suspettati sakemm kellha provi biżżejjed biex seta' twettaq l-arrest. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Caroline Farrugia Frendo li ħatret diversi esperti biex jassistuha fl-inkjesta.